L-Assoċjazzjoni tal-istabilimenti tal-catering qed tappella lill-Gvern biex b'mod immedjat jibdew jitqasmu l-vouchers ħalli n-negozji jibdew jirkupraw mid-daqqa ta' ħarta li ħadu matul l-aħħar xhur kaġun tal-pandemija. L-Assoċjazzjoni qed tinsisti li l-vouchers għandhom jingħataw priorità biex in-nies ikunu mħeġġa jżuru r-ristoranti. Fl-aħħar xhur il-Gvern kien ikkonferma li kellu joħroġ it-tieni round ta' vouchers. Iżda l-Ministru Silvio Schembri kien qal lilna li l-vouchers se joħorġu meta minnhom nistgħu nieħdu l-aqwa benefiċċju. S'issa l-Gvern f'ebda mument ma semma meta se jinħarġu l-vouchers. L-idea tal-vouchers kienet issawret sena ilu fuq proposta tal-Partit Nazzjonalista.